Id-diffikultajiet li għaddiet minnhom l-Ermalta ma ġewx weħidhom, id-diffikultajiet ġew għax kien hemm l-oppożizzjoni li meta kienu fil-gvern ħadu deċiżjonijiet li l-kumpanija ġabuha għall-kubteha. Il-Prim Ministru Robert Abela għal dan waqt stqarrija ministerjali fl-ewwel seduta parlamentari wara l-wafqa tas-sajf. L-istqarrija ministerjali kienet permessa mill-Speaker Anġlu Farrugia wara li f'ruling li taf titqabel ma laqax it-talba tal-oppożizzjoni biex isir dibattitu urġenti dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-Ermalta. Fil-fatt tul l-istqarrija ministerjali, il-Prim Ministru irrimarka d-deċiżjonijiet strateġiċi tan-naħa tal-oppożizzjoni meta kienu fil-gvern li ġabu lill-Ermalta għall-kubteha. Fost oħrajn il-Prim Ministru semma x-xiri ta' 4 ajruplani bla ebda bżonn taħt gvern nazzjonalista. Kienet kumpanija li kienet asset rich. Ħadu deċiżjonijiet strateġiċi illi l-kumpanija ġabuha għall-kubteha. U se nfakkar waħda minn dawk id-deċiżjonijiet ix-xiri terba ajruplani li ma kienux jiswew għall-kumpanija. Dik waħda mill-ħafna deċiżjonijiet li l-kumpanija ġabuha għall-kubteha. Semma wkoll l-iskemi ta' rtirar kmieni li ġew iffirmati fl-2007 u fl-2008 favur il-piloti u l-cabin crew tal-Ermalta. Iffirmar li għalihom illum il-ġurnata ħajkollu iħallas il-poplu. Il-pis ta' deċiżjoni maġġuri oħra li tittieħed fl-2007 u l-2008 illi ta' dik id-deċiżjoni li n-naħa l-oħra għamlet biex tinfluwenza id-deċiżjonijiet elettorali ta' pocket żgħir ħafna ta' nies, illum irridu nħallsu mit-taxxi tal-poplu tagħna 90 miljun euro biex neħilsu mill-obbligi li n-naħa l-oħra bbiet lill-kumpanija bihom. Fl-istqarrija ministerjali tiegħu il-Prim Ministru innota n-numru ta' proċessi ta' ristrutturar li saru fi żmien amministrazzjonijiet preċedenti u li ma waslu għall-ebda titjib fil-qagħda finanzjarja tal-Ermalta. Dan b'differenza għal dak li tisir issa minn dan il-gvern mingħajr ma jitfa' il-pejs u fl-istess ħin jinxtieħed fuq il-ħaddiema. Aħna tajna garanzija ċara lil dawk il-ħaddiema kollha li mhumiex se jibqgħu fl-Ermalta illi se jkollhom l-għażliet jekk ikomplux mal-kumpanija jew offrejnilhom impjieg fis-settur pubbliku bl-istess kundizzjonijiet li kellhom. Aħna maħna għad dak il-partit li se nabbandunaw lil ħaddiem u d-deċiżjonijiet il-ħżiena li ttieħdu ma nixtuhomx fuq il-ħaddiema.